Sit ta' pastizzerija f'Ħalluqa qal fil-qorti li raġel li dejjem ikkunsidrah bħala ħabib tiegħu ħanxarlu onqu meta aggredih fit-12 ta' Awwissu li għadda. Nicolas Bezzina kien qiegħed jixed quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello fejn qal għal tliet daqqiet ta' sekkina minn klijent li jiftakar li kien għamel sija fil-ħanut tiegħu. Huwa spjega kif Gordon Calleja daħal fil-ħanut tiegħu kif jagħmel ta' spiss ħaf li xkun imbit u staqsih jekk jistax jiftaħulu għax ma kellux biex jiftħu huwa kien talbu wkoll dix tortellini. Calleja li għandu 44 sena jiġi mixli b'attentat taqtil u li kellu fil-possess tiegħu arma li taqtaw bil-ponta wara li kien qiegħed iwettaq id-delitt. Tajtu l-ikel u anke talabni fl-xkun koka lanqas biss żamejklu flus ta' dak li ħa u meta dort lej il-forn attakkani u qalli li rrid joqtolni. Ħassejt xafra ma' onqi u kif dort reġa' aggredini. Ħassejt id-demm ħireġ minn onqi u qbattu minn spaltu biex inwaqfu milli jerġa' jagħtini xi daqqa oħra bis-sikkina, spjega Bezzina. Meddet li se jaqla daqqa fl-istonku, il-vittma tant tilef demm li spiċċa żelaq fid-demm tiegħu stess waqt li l-aggressur talbu l-flus. Kien hawn li bl-iskuża li kien se jmur iġibhom il-karozza minflok telaq jiġri lejn l-assa tal-pulizija li tinsab ftit metri l-bogħod. Calleja baqa' jsegwih u anki prova jidħol fl-assa tal-pulizija. Segwit mill-pulizija, l-aggressur daħal fil-karozza tiegħu u qal l-uffiċjal sejjer id-dar jekk ikollok bżonn ta' fejn issibni. Bezzina qal li hu qatt ma kellu problemi ma' Calleja qabel ma seħħ l-inċident u mhux l-ewwel darba li marru jieklu flimkien. Il-vittma ġie operat f'operazzjoni li ħadet 3 sigħat bit-tabib jgħidlu li kien iffortunat li għadu ħaj wara 3 daqqiet bħal dawk. Il-kumpilazzjoni tkompli fl-10 ta' Ottubru li ġej.